Fil-fema tal-medja indipendenti, l-aktar episodju li ċertament spikka matul din is-sena li fi ftit tal-jiem oħra se jkunu qed naslu fit-tmiem tagħha jaddaqqa kemm fis-saħħa politika kif ukoll fil-morali intern li dabbar il-Partit Laburista f'Ġunju li għadda u fix-xhur segwenti. Analisi mill-Gazzetta Malta Today turi biċ-ċar illi s-saħħa tal-Labor naqset, illi l-konsenturi fih dan il-partit immexxi minn Robert Abela qed jispikkaw dejjem aktar waqt illi Abela tipprova minn kollox sabiex iżomm il-kontroll taċ-Ċentru Nazzjonali Laburista. Skont il-Malta Today l-aktar mument li spikka politikament matul is-sena huwa dak il-mument illi fih l-aġenti laburisti bdew jiċċelebraw fil-counting hall ta' Naxxar waqt li l-maġġoranza assoluta ta' voti bdew jisfumaw fix-xejn. Dakinhar it-tmexxija tal-Partit Laburista ffomentata għajdut li l-Labor kien serbaħ l-elezzjonijiet tal-MPs b'maġġoranza ta' 30,000 vot, konxji li din kienet gidba iżda bil-biża' illi l-aġenti jitilqulhom l-hemm u konxi bir-rebħa minima ta' madwar 8,000 vot. Flimkien mal-fatt li kienu jafu b'mod mill-aktar evidenti li tilfu anke numru ta' kunsilli lokali. Il-Malta Today komplet tisħaq li l-U-turns ta' Abela ħawdu l-imħuħ tal-Ministri u l-poplu xar wara ieħor partikolarment il-U-turn brabta mal-inkjesta Ġampol Sofija lura fil-2023. Bis-surveys issa qed ipoġġu l-Partit Nazzjonalista fil-vantaġġ. Skont il-medja indipendenti il-Partit Laburista taħt Robert Abela jinsab fit-tmiem ta' ċiklu wara aktar minn 10 snin fit-tmexxija. Wara numru kbir ta' skandli u riżenji, il-Gvern tal-Labor qed jaffaċċa xettiċiżmu kbir. Dan fil-waqt illi it-taqbit u l-inkwit intern illi hemm fih dan il-partit ta' Abela ċertament illi mhux jgħinu il-kritika ta' Jason Mikallef u s-sostenn lejn id-deputati mexxejja ġodda Ian Borċ u Alexa Ġussaliba illi sorsi qrib iċ-Ċentru Nazzjonali Laburista għalulna illi għandhom aktar rispett minn tal-qalba milli għandu Robert Abela tifħir illi spiċċa bħal piż kbir mon il-Prim Ministru. Ir-rapport temm jgħid li l-koalizzjoni ta' femiet ta' Joseph Muscat qed tikrolla kompletament taħt it-tmexxija ta' Robert Abela illi qed ifalli mhux biss milli jikkonvinċi lill-Laburisti akkaniti imma anke lill progressivi illi qed iħarsu band oħra.